Melvin Toma rrid joffri 15,000 euro lil Edgar Brincat, magħruf bħala L-Ġoja, biex jgħaddihom lill-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar sabiex jakkwista l-maħfra presidenzjali u bekk iserraħ moħħu żgur. Dawn id-dettalji xokkanti ta' attentat ta' tixħim mal-ogħla fost il-karigi fil-korp tal-Pulizija ġew żvelati mill-Malta Today u attribwixxewhom għal konverzazzjonijiet li kellu Melvin Toma ma' Johan Cremona, sieħeb fin-negozju ma' Jorgen Fenech, l-allegat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Il-ġurnal li ma żvelax minn fejn ġab ir-recordings qal li dawn ġew irrekordjati mill-middleman fl-assassinju b'mod sigriet u ġew mgħoddija lill-Pulizija meta l-eks Prim Ministru Laburista Joseph Muscat taħt maħfra presidenzjali biex jiżvela u jixhed il-verità fuq kwalunkwe reat li hu konxu minnu, inkluż l-assassinju. Id-deċiżjoni li jagħti l-maħfra lil Toma Muscat kien ħadha waħdu mingħajr il-parir tal-kabinett tiegħu. Jidher li f'dawn ir-recordings, Toma jinstema' jgħid lil Cremona li rrid joffri l-flus lil Ġoja biex jgħaddihom lill-eks kummissarju fi 3 pagamenti ta' 5,000 euro fi flus kontanti kull darba. Għall-ewwel Cremona ħaseb li Toma rrid jixaħħam lil xi ħadd mill-kuntatti li għandu, mod partikolari lil Kenneth Camilleri, iżda l-middleman ikkjarifika li kienet jirreferi għal Ġoja. Dan tal-aħħar ma rridx lanqas ċenteżmu wieħed mingħand Melvin Toma, ħlief li jgħinu jikseb il-maħfra presidenzjali. U maħsub li dawn ir-recordings saru ftit ġimgħat qabel ma Toma kien jaf li se jiġi arrestat fuq akkużi ta' ħasil ta' flus u fi żmien li Cremona kien f'kuntatt viċin ma' Kenneth Camilleri, il-messaġġier tal-ex Chief of Staff ta' Muscat, Keith Schembri. Minkejja dan, jidher li Melvin Toma kien konxju li l-Pulizija mistennija tagħmel rejd fuq proprjetà li fihom jgħixu l-partner tiegħu u binta. Cremona serraħlu rasu li kien se jilħaq qbil ma' Kenneth Camilleri biex ir-rejd tal-Pulizija ma jkunx inkludi dawn il-proprjetajiet. Dettalji jagħti x'tifhem li l-istess Cremona kellu l-poter jinfluwenza ħidmet il-Pulizija bis-saħħa ta' Kenneth Camilleri għaliex Camilleri kellu lil xi ħadd ta' poter akbar warajh. F'dawn ir-recordings, Toma kien saħansitra qal li kien il-kummissarju tal-Pulizija li qallu, probabbilment permezz ta' terzi persuni, li l-Interpol kienu qed jistaqsu lill-Pulizija il għadhom ma arrestawx. Bi Cremona jwieġeb li dan probabbilment ma kienx minnu u li x'aktarx Cutajar ried il-flus.